Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Il-13 ta' Mejju hija ġurnata għażiża ħafna għalina illi fiha infakru l-interċessjoni ta' Marija. Jiġifieri kif Marija hija l-Omm tagħna dejjem tidħol għalina quddiem bina Ġesu u dejjem magħna fil-ħajja tagħna. Illum qegħdin infakru il-Madonna ta' Fatima. 107 snin ilu il-Madonna deret għall-ewwel darba ġewwa Fatima f'Cova da Iria fil-Portugal lil dawk it-tliet rajja ċkejknin. Il-messaġġ tal-Madonna ta' Fatima huwa il-messaġġ li Marija dejjem tgħaddi huwa l-messaġġ li tgħaddilna l-Knisja. Jiġifieri teġġiġna nitolbu għaliex it-talb isalva l-irwieħ u hija wkoll sejħa għal konverżjoni, għal penitenza u xewqa illi fostna ikun hawn il-paċi. Eżis ejjew nitolbu lil Marija f'dan il-jum tagħha biex fostna verament issaltan il-paċi u biex l-irwieħ li jerġgħu jintrebħu mill-imħabba ta' Alla. Jew nibdew il-qudiesa billi narfu n-nuqqasijiet tagħna ħalli nitħejjew tajjeb għas-sagrifiċċju tal-qudiesa. Nistaqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u lill-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. Mulej Alla tagħna li tajtna lill-Omm ibnek biex tkun omna wkoll. Għatina nitolbuk li aħna u nimxu fuq it-talim li tatna ġewwa Fatima mimlijin bi spiritu veru ta' talb u penitenza. Nejnu b'ġenerożità sabiex id-dinja tiġġedded u tikber fis-saltna ta' Kristu li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Meta Apollu kien Korintu, Pawlu għadda mill-inħawi ta' fuq u wasal Efesu fejn sab xi dixxipli u staqsihom: ħadtu intom l-Ispirtu Santu meta mmintu? Iżda huma weġbuh: le, anqas biss smajna li hemm l-Ispirtu Santu. Mela x'magħmudija ħadtu? staqsihom Pawlu. Il-magħmudija ta' Ġwanni, weġbu huma. Imbagħad Pawlu qalilhom: Ġwanni għammet bil-magħmudija tal-indiema, imma lin-nies kien jgħidilhom biex jemmnu f'dak li kellu jiġi warajh, jiġifieri f'Ġesu. X'ħin semgħu dan tagħmdu f'isem il-mulej Ġesu. Imbagħad kif Pawlu qegħdilhom idejh fuqhom, niżel fuqhom l-Ispirtu Santu u bdew jitkellmu bilsna u jħabbru. B'kollox kienu madwar 12 raġel. Għal 3 xhur Pawlu kien imur fis-sinagoga jitkellem bi qlubija kbira u jfittex li jipperswadihom fuq is-saltna ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Iqum Alla jixxerret l-edewwa tiegħu jaħarbu minn qudiemu dawk li joboduh bħalma d-duħħan mar-riħ jinxteret bħalma jdub ix-xama quddiem in-nar hekk jinqerdu il-ħżiena quddiem Alla. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Imma l-ġusti jitennew quddiem Alla, jifirħu u jaqbżu bil-ferħ. Għannu lill-Alla faħru ismu, taxqu fil-mulej aqbżu bil-ferħ quddiemu. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Missier lil-tiema u difensur tar-Romol,
Ekku Alla fl-amara mqazza tiegħu. Alla jagħti d-dar lil dawk li huma weħidhom u lil ħabsin bir-risq joħroġhom. Slaten tal-art għannu lill-Alla. Jekk intom irxuxtajtu ma' Kristu, fittxu l-ħwejjeġ tas-sema fejn Kristu qiegħed fuq il-lemin ta' Alla. Il-mulej ma'kom, qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien id-dixxipli qalu lil Ġesu: Ara, issa qiegħed titkellem bil-miftuħ u ebda tixbieħa ma inti tgħid. Issa nafu li int taf kollox u m'għandekx bżonn li wieħed jistaqsik. Għalhekk aħna nemmnu li inti ħriġt mingħand Alla. Weġibhom Ġesu: Temmnu issa? Ara qatt tiġi siegħa u ġa waslet meta tixterdu kull wieħed lejn daru u lili tħalluni waħdi. Iżda waħdi minix għax il-missier huwa miegħi. Dawn il-ħwejjeġ għedtomlkom ħalli bija ikolkom is-siliem. Fid-dinja dbatu ikolkom, iżda għamlu l-qalb jiena irbaħt id-dinja. Il-kelma tal-mulej tifħir Lilek Kristu. tanim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bitna. Din is-silta tal-Evanġelju tal-lum tagħmel parti minn diskors twil illi Ġesu jagħmel fl-aħħar ikla mal-apostli tiegħu. Huwa diskors importanti illi jagħtihunna l-Evanġelista San Ġwan li naturalment aħna nassumu li kien hemm preżenti jisma' dan id-diskors li ġustament nistgħu nqisuh bħala it-testament spiritwali ta' Ġesu, ġifieri jekk kien hemm xi ħaġa importanti illi Ġesu rid jgħidha lill-apostli tiegħu, żgur li qala kollha kemm hi f'dan id-diskors li jagħtihunna San Ġwan. Din is-silta qasira li tagħtina l-Knisja llum fiha żewġ garanziji li għamlilna Ġesu. U nixtieq li nieqfu fuq dawn iż-żewġ kelmiet. L-ewwel garanzija għalmenu meta tismagħha ma tantx garanzija sabiħa. Ġesu lill-apostli jgħidilhom fid-dinja dbatu ikolkom. U Ġesu jagħmililna din il-garanzija li xu kien fuq l-għadba tal-passjoni u l-mewt tiegħu. Ġifieri Ġesu kien jaf li dawn l-apostli, dawn il-maħbubin tiegħu meta jaraw ħibati se jitfixklu. Kien jaf li d-dbatija hi u tibqa' dejjem sors ta' konfużjoni fil-moħħ ta' dawk li jemmnu, għaliex aħna lkoll nistaqsu għalfejn imbagħtu, għalfejn dan kollu, għalfejn hawn id-dbatija madwarna, għalfejn aħna stess ngħaddu mill-esperjenza ta' dbatija. Ġesu jagħmlilna din il-garanzija. Id-dbatija qiegħda hawn u se tibqa' hawn. Aħna għandna imbagħtu. Ġesu ċertament ma ġiex biex ineħħi d-dbatija. Anzi aħna ngħidu kieku Ġesu ġie biex ineħħi d-dbatija, kieku Ġesu falla. Għaliex id-dbatija kienet għadha u tibqa' magħna. Ġesu ġie biex jagħti sens id-dbatija. Ġesu id-dbatija ta' direzzjoni. Ġesu jgħallimna li d-dbatija hija t-triq ċerta għall-bieb tas-sema, għall-ġenna. Min ibati, min isofri ma' Kristu, miegħu wkoll qatt jirbaħ il-ġenna. It-tieni garanzija li għamlilna Ġesu li tkompli magħha. Għawwu qalbkom, taqtawx qalbkom,
jien irbaħt id-dinja. Hija frażi famuża anke bil-Latin nisimgħuha repetuta spiss, confidite ego vici mundum, jien irbaħt id-dinja. Din ir-rebħa li jagħmel Ġesu fuq l-ikbar għadu li għandu l-bniedem, fuq il-mewt, hija rebħa illi min isofri ma' Ġesu se jgawdi minnha huwa wkoll. Dun George Preka dan kollu jiġbru f'sentenza sabiħa u jgħid isaltan ma' Kristu min isofri ma' Kristu. Nixtieq illi llum nagħmel kuraġġ lil daw kollha li qed jieħdu semmana f'din il-qudiesa, speċjalment aħna lkoll li ngħaddu mid-tbatija, intom ilkoll illi qed tgħaddu mid-tbatija tal-mart, mis-salib tal-firdiet, tal-inkwiet fil-familji, intom ilkoll illi tifhmu din il-kelma ta' Ġesu fid-dinja tbagħtu jkollkom. Imma Ġesu llum jagħmlilna kuraġġ. Taqtawx qalbkom, jien irbaħt id-dinja. U f'dan il-jum ta' 13 ta' Mejju ħanitolbu l-interċessjoni ta' Marija, għax Marija l-om tagħna għaddiet minn dan kollu hi wkoll. Hi ssieħbet ma' bina Ġesu fit-tbatija u miegħu wkoll illum qed issaltan bħala Reġina tas-sema u tal-art. Nitolbu l-interċessjoni tagħha, hi tifhimna, hi tadirna u tidħol għalina quddiem bina biex aħna nqawwu qalbna u nibqgħu niftakru f'dan il-kliem ta' Ġesu. Jien irbaħt id-dinja. Issa b'fiduċja sħiħa falla l-missier illi dejjem iħobbna u jagħtina dak li neħtieġu ejjew inresqu t-talbiet tagħna. Nitolbu għall-Knisja, għall-Papa, nitolbu b'mod speċjali għall-isqfijiet tagħna fiż-żjara għad-Limina illi qed jagħmlu fil-Belt ta' Ruma, ħalli l-Knisja tibqa' tkun sinjal viżibbli tal-imħabba u tal-preżenza ta' Alla fid-dinja tagħna. Nitolbu Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal paċi fi qlubna u fi qlub il-bnedmin kollha tad-dinja, bejn il-popli kollha tad-dinja. Is-Sinjura ta' Fatima li t-tfal qaltilhom għejdu r-Rużarju kuljum u offru għal paċi. Nofru din il-quddiesa u talbu x-xewqat tagħna biex ħafna konflitti li hawn bejnietna u bejn il-popli jissolvew biex il-paċi issaltan fi qlub il-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nitolbu għal kull min għaddej minn xi forma ta' tbatija, speċjalment il-morda, dawk li se jagħmlu xi operazzjoni f'dawn il-jiem, dawk li huma rikoverati fl-isptarijiet, fid-djar tal-anzjani, ħalli tidwi f'qalbhom il-kelma ta' Ġesu għamlu l-qalb jien irbaħt id-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. U nitolbu għal konverżjoni tal-midinbin. Kif kienet ix-xewqa ta' Marija kull meta deret, ninterċedu għal midinbin kollha għal dawk li huma l-bot minn Alla ħalli jerġgħu jinġibdu mill-qawwa ta' mħabbtu. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nagħmlu t-talba personali tagħna. Nitolbu lil Marija tiġbor it-talb u x-xewqat kollha tagħna u twassalhom hi għand bina Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen.
itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tad-dera tal-Imqazza Verġni Marija ġewwa Fatima, nofrulek mulej dan is-sagrifiċċju ta' rikonċiljazzjoni u tifqir. Fil-ħnina tiegħek nitolbuk taħfer id-dnubiet tagħna u tiġbdilna qlubna lejk. Bi Kristu Sidna. Amen. Mulej magħkom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, Alla ta' dejjem li tista' kollox, li nroddulek ħajr f'kollox u għal kollox u nxandru il-qawwa tiegħek. Int tal-kobor bla qista mħabtek ma titlaqx weħidhom lil dawk li jitbedu minnek, imma b'kull mod treġġaħhom lura l-imħabtek. Għaliex int lil Verġni Mqazza Marija li ma kinitx taf x'inhu dnub, tajta qalb kollha ħnien għal midinbin. U huma u jikkontemplaw il-ġmiel tas-safa ta' ruħha, iħabbirku biex iżommu ruħhom il-bot minn kull tinġis ta' dnub. U waqt li jaħsbu fuq il-kliem u fuq l-eżempju tagħha, jiftakru li għandhom iħarsu il-preċetti ta' ibnek il-Aziz. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu l-kobor tiegħek. Flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, ożanna fil-għoli tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, ożanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġerat il-ħajr tal-disċipli tiegħu qal: Ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet, għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp mal-Apostli, mat-tfal qaddisin ta' Fatima u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek.
bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alla huwa Missier li jħobb lil uliedu u qatt ma jħallina weħidna minkejja id-batija li aħna ngħaddu minnha u jagħmlilna l-qalb għax huwa Alla magħna. Ejjew insejħulu Missier bit-talba li għallimna Ibnu Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatiha slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħixu s-saltana għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. Li se nitqarbu bihom għal-ħajja ta' dejjem. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejn. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu.
Għamel mulej l-sagrament li rċivejna, aħna unqimu lill-Verġni Marija bħala ibnek u il-Knisja imexxina lejn il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom, U miegħek ukoll. iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Lejlet il-festa ta' Pentekoste ninaqdu flimkien mal-isqfijiet ta' Malta bħala knisja waħda. Velja ta' talb, testimonjanzi u katekeżi biex infakru t-twelid tal-Knisja u d-don tal-Ispirtu fil-ħajja tal-lum. Is-Sibt 18 ta' Mejju fis-7:09 ta' filgħaxija fil-Knisja ta' San Publiju fil-Furjana. Dettalji fuq knisja.mt. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma talb tagħna eħlesenna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubiet neħlisna min-nar tal-infern, ħul ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar il-Sitna Marija li kellha tkun omm Alla. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina l-lum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan. Slima Amen. lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtan. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna li jisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubiet neħlisna min-nar tal-infern u ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek.
Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tieni misteru minn tal-ferħ meta Sittna Marija żaret lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Issirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma t-talbtana Ġesu li twilet għalina u li tkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tielet misteru minn tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-inbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien il-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, urina li inti jomna għalik jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubiet neħlisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek.
Nikkonsidraw nikkontemplaw ir-raba' misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija ppreżentat lil-bina Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fi tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana Slim ammen. għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima urina li inti omna li kisma t-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubiet neħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw il-ħames u l-aħħar misteru minn tal-ferħ meta Sitna Marija tilfet lil-bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina daħalniex fi tiġrib iżdeħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issaw fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Slim għalik Sultana,
Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa tama tagħna snim għalik. Lilek ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wied ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltinatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina taħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Snim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, saw fis-sija tal-mewtana, amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddifuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Sir eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazza Om Alla. Itlob għalina. Mqazza xeba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewkba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insar. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa' bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitanu lill-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Ġusepp. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Ġusepp, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku,
itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Ignazio Falzoni, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, Qaddisin ċkejknin ta' Fatima, itolbu għalina, u intom qaddisin protetturi tagħna, Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla, int f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla ħeda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek għall-kbira Omma Alla Marija Santissima, imbirek għall-imqazza u makolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.